Mingħajr ma jkollna naħla li hija reżistenti, mingħajr ma jkollna naħla li hija adattata, u aħna mhux qed ngħidu li din adattata għax aħna għamilna xogħol u ħdimna biex nibridjawha biex tkun adattata, di ħasna hija adattata bin-natura, bil-mijiet ta' snin li la tgħix Malta, li essenzjalment talmet x'inhija l-klima ta' Malta u talmet teżisti Malta. Mingħajr ma jkollna din in-naħla li għandha din l-abilità intrinsika li evolviet biex tgħix ġewwa Malta, bejnietna m'għandniex apikultura. Hemm miżuri varji li jistgħu jittieħdu biex nipproteġu u nikkonservaw in-naħla Maltija. U importanti li nsemmi li huma varji għax tkun ngħidu hekk, irid ikun pjan holistiku. U mhux tal-irid ikun pjan holistiku, imma irid ikun pjan